Il-professur fl-Università ta' Wisconsin fl-Istati Uniti, John Baldacchino, kiteb dwar kif sa mill-bidu tat-tmexxija tiegħu Joseph Muscat kien lest li jilgħab dak li ddeskriva bħala azzard politiku. Dan intqal fil-kontribut ta' Baldacchino li kien fost l-10 kontributuri fil-ktieb Joseph 10 snin mexxej. Huwa fisser kif Joseph Muscat trid jieħu riskju ma beżax. F'kapitlu riċerkatu dettaljat kif mistenni minn akkademiku tal-livell ta' Baldacchino, ingħad li l-Partit Laburista taħt Muscat daħal f'bidla bla preċedent. Bidla li kienet deskritta bħala żvolta intenzjonata li tiftaħ beraħ lil PL filwaqt li tagħlaq il-kapitlu tal-MLP mingħajr ma tiċħad l-istorja tal-istess partit. Hawn il-professur Baldacchino analizza kif dan Joseph Muscat għamlu fl-istess ħin la ma njorax il-partit tax-xogħol ta' Boffa u l-MLP ta' Minto Fusant. Iżda l-professur Baldacchino janalizza wkoll kif il-bidla ma kienx limitata għal miġja lura lejn il-Partit Laburista tal-Laburisti li forsi setgħu intilfu ma' żmien fil-kitbiet tiegħu u żied jgħid li Muscat irid jattratta wkoll lin-nazzjonalisti li ġejjin minn żmien Edith Gadami. Kompla jingħad kif hemm minn dawn li saħansitra spiċċaw parti mill-kabinett ta' Joseph Muscat bil-midja nazzjonalista tikkonfermu s-suċċess tiegħu billi lil dawk li telqu ttimbrathom bħala kostitwenza ta' switchers.